Esperjenza pożittiva u unika. Dan kien is-sentiment li ħareġ mid-9 soldati li kienu preżenti fin-nofsinhar tal-Libanu, sezzjonati f'Irxbolbat, meta mal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri bdew jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. One News ħal-opportunità jkellem uħud mis-soldati li kienu fil-Libanu fejn ma naqasmu l-esperjenza tagħhom u l-irwoli u realtajiet li jaffaċċjaw. Kienet esperjenza ġdida lija l-ewwel darba li ġejt deployed il-Lebanon. Kienet xi ħaġa li tallimt ħafna minnha kemm personalment kif ukoll għall-karriera tiegħi. Ikolli ngħid illi esperjenza pożittiva. Kien inħossni kburija li kelli dan iċ-ċans li immur nirrappreżenta l-pajjiżi Malta u kelli tim warajja u miegħi tajjeb ħafna. Ma nbiddel xejn minn dak li ġara. Kont nieħossib training ma' Sector West fejn konna niddettaljaw il-UN mandate għaw training li jrid isir għal kulħadd għal kull individwu li hemm fil-battaljon u minn hemmhekk naraw il-day to day x'hemm bżonn isir biex in-nies li jkunu hemmhekk ikunu iktar professjonali fix-xogħol tagħhom. Ir-realtà kienet diffiċli ħafna, kien hemm periklu, accidents jistgħu jiġru, però it-training kien hemm, id-drill saru. Ġifieri jiġri x'jiġri aħna konna preparati għal kull tip ta' scenarju.